Frar li għadda tniżel fir-rekords tal-Uffiċċju Meteoroloġiku bħala wieħed mill-aktar xhur imxarbin li l-Gżejjer Maltin esperjenzaw fl-aħħar snin, hekk kif tkejlu 181 millimetru ta' xita. Fil-fatt, ix-xitwa pproduċiet 257.4 millimetru xita li 70% minnha niżlet matul ix-xahar ta' frar. L-aktar ġurnata bix-xita kienet il-ħamis 9 ta' frar meta niżlet aktar mid-doppju tal-medja tax-xita li normalment tinżel matul ix-xahar kollu. Fil-fatt, dakinhar biss, l-Uffiċċju Meteoroloġiku f'Ħalluqa kejjel 140.4 millimetri xita dan hekk kif il-maltempata Helios ħakmet il-Gżejjer Maltin u partijiet oħra fiċ-ċentru tal-Mediterran. L-istess ġurnata u anke s-seba' ġurnata ta' frar tniżlu bħala l-aktar jiem imdallma bix-xemx tibqa' kompletament moħbija wara sħab griż. Temp instabili kompla wkoll fil-ġurnata ta' wara bl-Uffiċċju Meteoroloġiku jġeddet it-twissija tiegħu minħabba r-riħ qawwi. Fl-10 ta' frar, fjum San Pawl kienet imkejla l-aktar bufura ta' riħ b'saħħitha li nefħet mixlokk. Minkejja dan, frar kien aktar kalm milli mistenni hekk kif il-medja tal-qawwa tar-riħ kienet anqas minn norma klimatika. It-temp għaleb għall-aħjar ma tmiem il-ġimgħa tal-Karnival u permetta li jsiru ċ-ċelebrazzjonijiet kollha li kienu ppjanati fuq barra. Fil-fatt, l-aħħar jum tal-Karnival kienet l-aktar ġurnata mdawla ta' frar, hekk kif dakinhar kellna aktar minn 9 sigħat ta' xemx. L-għada kienet imkejla l-aktar temperatura sħuna għal frar li telat għal 18.8 gradi Celsius, filwaqt li fl-aktar ġurnata kiesħa, jiġifieri fis-6 ta' frar, it-temperatura niżlet għal 5.3 gradi Celsius. It-temp stabbli li kkaratterizza l-biċċa l-kbira tat-tieni nofs ta' frar, flimkien ma' l-uċuħ tar-raba li kienu għadhom mifqwajn bl-ilma wara x-xita qawwija li ġabet il-maltempata Helios ħolqu l-kundizzjonijiet perfetti biex jifforma ċpar oħxon u persistenti li għatta l-Gżejjer Maltin fl-għodwa ta' 23 ta' frar. Din kienet ġurnata waħda minn 4 li matulhom l-Uffiċċju Meteoroloġiku rrapporta ċpar.